Il-Papa Franġisku ħabbar l-għażla ta' Monsinjur George Frendo bħala Arċisqof ta' Tirana Durrës ġewwa l-Albanija. Il-ħatra uffiċjali tiegħu se ssir nhar is-Sibt 3 ta' Diċembru 2016 fil-Katedral ta' San Pawl ġewwa Tirana l-Albanija. Monsinjur George Frendo twieled ħal-Qormi u wara li temm l-istudji primarji u sekondarji ħaddan l-Ordni tal-Predikaturi Dominikani fl-1962. Is-sena ta' wara għamel l-ewwel professjoni tiegħu. Studja l-filosofija u t-teoloġija fil-Kulleġġ San Tumas ta' Akwinu ġewwa r-Rabat u ġie ordinat saċerdot fis-7 ta' April 1990. Matul dawn is-snin huwa kellu bħala kumpan tal-grupp lil Patri Pawl Cremona, illum Arċisqof Emeritu ta' Malta. Bħalissa Frendo diġà jservi tisqof fl-Albanija, post fejn fi kliemu qed tieħu ħajja ġdida il-Knisja Kattolika. The church is experiencing a spring in Albania. The kairos, the exact word, the appropriate. Frendo huwa awtur ta' diversi kodba ta' natura dottrinali jew spiritwali. Ħasem f'diversi laqat internazzjonali kemm bħala provinċjal tad-Dominikani Maltin kif ukoll bħala President tal-Konferenza tas-Superjuri Maġġuri tar-Reliġjużi f'Malta u fl-Albanija. U wkoll delegat tal-Konferenza Episkopali tal-Albanija.